Sit ta' cabin cruiser jista' jgħodda b'waħda f'inċident li seta' kellu konsegwenzi jar wara li d-dajsa ħadet in-nar fil-marina tal-Imsida. Min informazzjoni li kiseb Net News jidher li kien l-ħabta ta' 9 ta' flaxija meta l-cabin cruiser ħadet in-nar waqt li s-sit kien se jistartja. Dan aktarx li seħ minħabba short circuit li anke kkawża splużjoni. Dak il-ħin bil-paniku u niżel immedjatament minn fuq id-dajsa u sejjaħ għall-għajnuna. Il-membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili waslu fil-post immedjatament fil-waqt li l-Pulizija mill-Assa tal-Imsida assiguraw laħat ma jkun fil-periklu. Sa dan it-tant fil-post bdew jaslu wkoll sidien ta' dajjes oħrajn li jorbtu qrib il-cabin cruiser fuq il-Molbe u oħrajn qrib, inkwetati li dawn setgħu jintlaqtu minn nirien. Fil-fatt wieħed minnhom qatal ħbula li l-cabin cruiser kien marbut bihom mal-moll bid-dajsa spiċċat f'nofs ta' baħar u l-ħaddiema tat-tifi tan-nar jagħmlu l-almu tagħhom biex ma jħallux in-nar ikompli jinfirex. Evidenti fuq wiċċ sit il-cabin cruiser ix-xokk quddiem dik ix-xena bil-pulizija jikkonfermaw li ma weġġax u li ma kellu bżonn l-ebda assistenza medika. Immedjatament bdew ukoll l-investigazzjonijiet tal-pulizija li qed jitmexxew mill-Assa tal-Imsida.